teċċid fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal ruħ Carmen u Clement, Catherine u Fortunata Zara. Ejja wħud narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjusi fl-imħabba tAlla nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqar li huwa nisrani ibiet minnu kull ma jtebba dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Iżajija. Isimgħu il-kelma tal-mulej. Intom prinċpijiet ta' Sodoma. Għatu widen għat-talim ta' Alla tagħna. Intom nies ta' Gomorra. X'tiswi l-kotra tas-sagrifiċċji tagħkom, jgħid il-mulej. X'bajt mis-sagrifiċċji tal-ħruq tal-bdabat u mix-xaħam tal-bejjem smin. Id-dem tal-gniedes u l-ħrief u tal-imtaten ma joġbunix. Meta tiġu taraw wiċċi min ifittex dawn minn għandkom biex tiġi tikkalpestaw l-btieħi tiegħi. Iġġibux iżjed offerti fierħa, sirt nistkerħu l-bruħ, il-qamar ġdid, is-sibt u l-laqat issejħu. Ma niflaħx għal ħażen flimkien mal-festi. L-ewwel tax-xhur u l-festi tagħkom jien nobodhom. Pisu malija, ejjejt nerfgħu. Meta intom tiftħu jdejkom, jien iwarrab għajnejja minnkom. Ukoll jekk tkattru t-talb, jien ma nismakomx, għax idejkom mimlija dem. Inħaslu u tnatfu. Neħħu l-ħażen ta' għemilkom minn quddiem għajnejja. Iqfu mill-ħażen. Talmu għamlu t-tajjeb, fitxu d-dritt, sewwu l-inġustizzi, iddefendu l-tim, aqbżu għall-armla. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla, ngħidu. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek, ngħidu. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek, ngħidu. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket, forsi ħsibt li jiena bħalek, issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr, dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla, ngħidu. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inqumu bil-wifq għall-Evanġelju. Alleluja, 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 alleluja. Ħejjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa. Għax tagħhom hija is-saltna tas-smewjiet.
Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: taħsbux li jiena ġejt inġib il-paċi fuq l-art, ġejt inġib mhux il-paċi imma s-sejf. Iva, ġejt nifret lil bniedem minn missieru, lil bint minn omma, lil mara minn żewġa, u l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess edewwa tiegħu. Min iħobb lil missieru jew l-ommu iżjed minni, ma jistħoqlux ikun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew il-bintu iżjed minni, ma jistħoqlux ikun miegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja, ma jistħoqlux ikun miegħi. Min isib il-ħajtu jitlifa, min jitlef il-ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili, min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Kull min jagħti imqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn iż-żgħar, għax hu dixxieplu tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Meta imbagħad Ġesu temm jagħti dawn it-twissijiet li 12 il-dixxieplu tiegħu, telaq minn hemm biex jippriedka fl-ibliet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Jekk dawn it-twissijiet qed jagħmilhom lilna wkoll il-mulej Ġesu. U qed ipoġġilna hekk din il-mistoqsija: min għandu l-post, l-ewwel post fil-ħajja tiegħek? Forsi l-Vanġelu ifixkilna ftit l-ewwel frażijiet meta Ġesu jgħid: jiena ġejt biex inġib il-firda bejn il-missier u l-iben, bejn l-om u binta, bejn il-mara u żewġa. X'irid jgħid bihom dan? X'ifisser dan il-kliem ta' Ġesu? Ma jfissirx li jriedna ninferdu, niġġieldu minn xulxin. Imma jriedna nifhmu min għandu l-ewwel post fil-qalb tiegħi. Għax jekk Alla għandu l-ewwel post fil-qalb tiegħi, allura mbagħad ħanarfu nirrispettaw tassew lil xulxin. Imbagħad iva, mhux se jkun hemm il-firdiet u l-ġlied bejn il-mara u żewġa, bejn it-tfal u l-ġenituri. Għalfejn, araw ftit, għalfejn ħafna drabi jimbtu ċertu firdiet u biex ngħidu hekk ukoll forsi ċertu ġlied bejnietna u disgwid ma nifhmux bejn il-xulxin. Għaliex? Għax bejnietna jirbaħ mhux l-ieħor imma l-egoiżmu tiegħi. Imma l-bniedem li jpoġġi l-Alla fl-ewwel post, allura imbagħad ħajibda jisir jixbaħ lill-Alla billi jħobb u jirrispetta anke lill-oħrajn. Fatti dawn it-twissijiet imbagħad kif ikomplu. Min jilqa l-ieħor qisu qed jilqa' lili, min jagħti tazza ilma lil minu bilanċ qed jagħtiha lili. Ejjew nitolbuh il-mulej hekk, anke f'dawn it-talbiet li sejrin nresqulu dalgħodu, biex jagħtina l-qawwa ħalli hu isib dejjem l-ewwel post fil-qalb tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli tkun hi li tistedinna u tfakkarna u tenna biex nażlu lilek l-ewwel u qabel kollox. Nitolbuk mulej biex tgħin il-daw kollha li għandhom il-poter fid-dinja biex ma jpoġġux lilhom infushom l-ewwel post, imma jpoġġu il-poplu li huma fid-dmir li jaqdu u jservu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex il-kelma tiegħek tinżel fil-fond ta' qalbna u narfu ngħixuha ta' kuljum. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tbierek u tqaddes il-familji tagħna.
Għati lajnuna meħtieġa lil-morda u l-dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier Qaddis, ilqa' it-talb tagħna, kull talba, kull xewqa li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna wliedek u int missierna. Żommna taħt il-ħarsa tiegħek u għatina il-paċi li tant nixtiequ. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li tbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Ħares lejn il-Knisja tiegħek li qiegħda titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu sem minnhom bis-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġerad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom wal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina t-tiba u l-ħdina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnu, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jentrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex igabbar fina il-qawwa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Tliet Avamarijiet lil Madonna kif talbitna jistess minn dan il-kwadru. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru wejxu fil-paċi ta' Kristu. Permettu li kelma ċkejkna fil-knejjes waqt il-quddies il-maskra għadha mitluba biex nibqgħu nipproteġu l-xulxin. Għal-grazzja t'Alla m'għandniex każijiet imma ħarsu biss ftit pass il-bot minna l-Italja li reġgħu qegħdin jimtu u reġgħu qegħdin jagħlqu. Tantu hekk pajjiżi oħra kollha qegħdin jobbligaw lil kulħadd jilbes il-maskra mhux biss ġewwa imma anke barra. U għalhekk inħeġġuġkom biex meta tiġu l-Knisja tilbsu il-maskra peress li dejjem qegħdin f'post magħluq. Grazzi. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.